Waqt li kien qed jittieħed il-messaġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali, aħna ħadna l-kummenti dawk in-nies preżenti fejn saqsejnihom xi jfittxu l-aktar f'dan iż-żmien tal-miliet u x'attivitajiet iħobbu jagħmlu f'dan iż-żmien ta' festi. Bdejna bit-tfajjel fejn qalilna xi jfisser għalih il-miliet. Jiena inħobb ir-rigali imma vera suppost joġob lil xi ħadd għax twieled Ġesu f'dan iż-żmien tal-miliet. Sażuh preżenti għalilna xi jfisser għalih il-miliet. F'dan iż-żmien fittax laqda u anke Lena il-ħin li tqatta' mal-nies li jkunu viċin tiegħek jiġi fil-familja u anke xi ħbieb jew xi nies ikun qegħdin jgħinuk. Missier għalilna xi jfisser għalih dan il-perjodu natalistiku. Dan żmien li ġribna kollha flimkien biex wieħed jiċċelebra dal-ġranet sbieħ ma' xulxin. Ħadna wkoll il-kummenti ta' Rosette Take, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Din is-sena huwa naqra aktar diffiċli għaliex l-impenji fil-partit kienu kbar, twal, però kabbarna l-familja u allura kull darba illi jiena kelli attività tal-partit u tqajt ma' nies differenti dejjem komplejna inkabbru l-familja tagħna, iċ-ċirku ta' nies illi niltaqgħu magħhom u dik hija xi ħaġa sabiħa ħafna. U fl-aħħar nett ħadna l-kumment ta' tifla xkejkna fejn għalkemm tistħim il-kamra għaltinna għal xiex niċċelebraw il-miliet. Because there's baby Jesus.